Wieħed mill-kittieba ewlenin li ħarġu mill-moviment ta' snin 60 u 70 huwa Achille Mizzi, li fost l-oħrajn huwa magħruf għat-tlaqqih tax-xjenza u l-emozzjoni fil-vrus inċiżivi tiegħu. Jien naħseb l-iktar tekniki li jispikkaw f'dal-poeta huma l-ħila tiegħu li juża vuċi solenni, però blaqta parodika, blaqta sardonika. Kien hemm min ħaseb illi Achille Mizzi huwa dal-poeta illi qed jippreżenta lilu nnifsu b'dil-vuċi orakolari, profetika, pretenzjuża, epika, kważi divina, imma naħseb ma nnotawx illi l-emmulaw f'dil-vuċi tibda toħroġ laqta ftit iktar ironika li tironizza lilha nnifisha. U allura huwa dal-poeta matur bħala vuċi fis-sens illi il-vuċi tiegħu jagħmilha orakolari u fl-istess waqt twaqqaf ftit lilha nnifisha anki għas-sufjett, tipparodizza lilha nnifisha. Achille Mizzi għandu diversi motivi li jispikkaw. Wieħed minnhom, motiv minnhom huwa il-figuri mitoloġiċi. Huwa poeta li għalkemm aħna ngħidulu modern fil-fatt mar lura fi żmien għandu ħafna referenzi għal mitoloġija Griega, l-mitoloġija Eġizzjana u l-mitoloġija ta' tribujiet nordiċi tal-Ġermanja antika. Huwa għalhekk poeta illi qabad il-motivi tiegħu minn figuri u personaġġi arketipali, pereżempju Venere, Zeus, imma wkoll l-alla Anubis mill-mitoloġija Eġizzjana. Ukoll il-Valkiri, pereżempju, f'poeżija minnhom, il-Valkiri huma dawk il-figuri li gwerrier Ġermaniż u sejra l-gwerra jekk jarhom bżiemel qegħdin ilebtu ma' ġenbu, ifisser li f'dik il-battalja hu se jmut. U allura l-Valkiri kienu bħal din it-teħbira tal-mewt qabel battalja. Għandu motiv ieħor interessanti immens li huwa l-impuls innifsu tal-ħajja li Achille Mizzi jaraħ fil-jinnaf werqa li qed tinbet, jaraħ ukoll falla bħala l-ħalli suprem, l-artist li l-kapolavur il-kbir tiegħu huwa l-ħolqien, jaraħ ukoll fil-mużika. Dan l-impuls Achille Mizzi isibu wkoll f'ritwali antiki, reliġjużi antiki, jiġri għalih żifna tribali, pereżempju fl-Amazonja, hija parti minn dan ir-ritmu l-impuls tal-ħajja. U dan mhux jidher biss fil-poeżiji tiegħu, però jinħass permezz tal-mod kif jikkontrolla r-ritmu u r-rima tal-poeżija. Jiġifieri dal-impuls tal-ħajja ma jagħtihx biex bihad biss, imma jagħtih ukoll bil-mixja melodjuża, eufonika, metrika tal-poeżija. U mbagħad għandu motiv ieħor illi huwa interessanti ħafna il għaliex huwa topiku ħafna li huwa id-dinja tat teknoloġija, d-dinja nukleari, tad-diżastri wkoll nukleari moderna. U hawnhekk Achille Mizzi ma jifriċ il-mitoloġija mill-teknoloġija, anzi f'poeżija waħda issib figuri mitoloġiċi qegħdin jitkomplew b'figuri oħrajn tal-magna mill-industrija, tal-karozza, tal-mezzi ta' trasport modern, imma wkoll tad-diżastri moderni l-iktar nukleari. Li hu interessanti f'dal motiv huwa il-mod rikorrenti, ripetut, kif il-poeta jippreżenta il-beżat tagħna llum, pereżempju minn aċċident nukleari, bħalli kieku huma tkomplija tal-mitoloġija antika. Ġifieri qisna aħna għadna fl-istess miti Griegi u qed inwettquhom permezz ta' mitoloġija moderna. Motiv ieħor huwa ir-reliġjoni Nisranija, però Achille Mizzi hawnhekk għandu mod verament oriġinali kif jippreżenta dan l-iżvilupp tematiku, anzi jaħlu hekk għax mhix tema magħluqa, jippreżenta l-esperjenza reliġjuża bħala esperjenza essenzjalment senswali li tiġi mit-tiġrib karnali
mhux minn spirtu dekartjan maqtuħ mill-ġisem, mhux minn ruħ jew minn bniedem ħassib maqtuħ mir-realtà karnali, mill-ġibdiet karnali tiegħu. U allura f'poeżiji bħal f'San Ġwan, pereżempju, li biha qed jirreferi għall katedral tagħna, f'San Ġwan, u jippreżenta lilu nnifsu qiegħed l-ewwel josserva r-rit nisrani. Imma mbagħad f'dak ir-rit nisrani meta jiftaħ il-missal jibda anka jinteressa ruħu f'Eva pereżempju Arwina. U minn hemmhekk qisu jaqbad kanal ieħor iktar karnali li bih jibda jfittex id-divin. Dawn huma mumenti interessanti mhux għaliex ineħħu l-element sagru mit-tempju, imma għaliex isibu is-sagru f'dak li hu uman. Huwa il-poeta li umanizza d-divin u jiddivinizza lill-uman. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.